Is-sibt it-tellet seduta virtwali tal-Parlament li mmarkat edizzjoni oħra tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ dan b'kollaborazzjoni flimkien mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-KNZ. Il-parteċipanti ddiskutew bosta temi fosthom l-immigrazzjoni regolari, l-effett ekonomiku tal-imxija COVID-19, l-opportunitajiet fl-isport u l-arti f'Malta u wkoll l-attiviżmu taż-żgħażagħ fil-politika. Ġranet u attivitajiet bħal dawn jagħtuna ċans li nuru lil dawk li jfasslu l-ġijiet tagħna li żgħażagħ huma kapaċi joħorġu proposti validi li għandna niġu nismuha anke jekk dan ifisser il-bżonn li nirrepetu lilna nfusna biex niżguraw li nistemaw. L-Speaker Angelo Farrugia tenna l-pjaċir tiegħu li għal sena oħra matul din l-edizzjoni tal-Parlament taż-Żgħażagħ il-Kunsill Nazzjonali għaż-Żgħażagħ qed jagħti l-opportunità liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin sabiex flimkien jiddiskutu suġġetti varji sabiex jitresqu proposti konkreti fl-interess ta' pajjiżna. L-Speaker qal li fost l-akbar unur tiegħu bħala President tal-Kamra tad-Deputati qed jippresedi Parlament żagħżugħ. Huwa biex ngħidlek fost l-akbar unur tiegħi bħala President tal-Kamra li nippreżedi Parlament ormai żagħżugħ. Żagħżugħ fil-ħsieb, anke żagħżugħ fil-ħidma, anke żagħżugħ fil-qalb li tħabbat fl-interess ta' kull ċittadin, kull Malti u Għawċi li jeleġixxi ir-rappreżentanti tiegħu u dan ngħidu grazzi biss għall-involviment dirett tagħkom li minn età żgħira kif qegħdin intkom turu interess qawwi fit-tfassil tal-politika ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima esprima sodisfazzjon tiegħu għal fatt li l-edizzjoni ta' din is-sena xorta ttellet minkejja l-pandemija. L-iktar ħaġa importanti hija d-dibattitu. U allura b'dan il-mod ikun qegħdin nagħtu l-għodda il-ħiliet li żgħażagħ tagħna sabiex ikomplu jifrwixxu fil-ħajja tagħhom.